Il-Ministru għattart għall-emendi kostituzzjonali huma riżultat ta' numru ta' diskussjonijiet li saru fl-aħħar xhur fejn ukoll kienu mixtarra diskorsi u rapporti li jitrattaw jeħtieġu tibdil kostituzzjonali, inkluż appelli li saru mill-Prim Imħallef fil-ftuħ tas-sena forensi. Fost l-emendi, il-ħatra ta' Kummissarju għall-Standards tal-Ġudikatura. Qed naraw li l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja li għandha il-funzjoni tagħha diġà iskritta fil-Kostituzzjoni tagħna marbuta mad-disciplina li jaħtru persuna huma ġifieri ma' mlebda intervent tal-politiċi fiha huma l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja li taħtar persuna li jkun imħallef jew maġistrat irtirat jew inkella avukat li m'għadux fil-prattika li jkun jista' jilqa' dawk li huma rapporti ilmenti mhux biss kif inissistfatwin illum mill-Prim Imħallef jew mill-Ministru tal-Ġustizzja, imma direttament mill-pubbliku ġenerali, mod simili għal sitwazzjoni li għandhom pajjiżi oħrajn. Dan għal Ministru għattart mistenni saħħaħ il-kontabilità b'mekkaniżmi li jipprovdu għal rispons strutturat u effiċjenti kontra nuqqasijiet serji jew ripetuti fid-dmirijiet ġudizzjarji. Il-Ministru għattart għal kif dejjem sqal il-Gvern għandu fiduċja fil-ġudikatura. Għalli bħal kull aspetti ieħor ikun hemm sitwazzjonijiet li waslu biex inaffru dik il-fiduċja u dan minħabba ġir ta' wħud. Għaldaqstant mhux biss irid ikun hemm provvedimenti kostituzzjonali, iżda wkoll proċeduri maħsuba biex dak l-element ta' standard, disċiplina u etika ikunu effettivament infurzati. Emendi oħrajn inkludu żieda fl-età tal-irtirat tal-ġudikanti għal 70 sena. It-tneħħija ta' artiklu fil-liġi li waqqaf imħallef milli jinħatar President. Il-ħolqien ta' 3 sezzjonijiet biex jisimgħu kawżi ta' appelli kostituzzjonali. U reġistru ġdid ta' kandidati li jkunu shortlisted mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikatura. Il-Ministru għattart għal jemend oħra tikkonċerna elementi li jsiru fil-konfront tal-avukati. Għalli qed ikun propost li l-Kumitat tal-Avukati u Prokuraturi Legali jitrattaw il-menti f'perjodu ta' 6 xhur, bil-possibilità ta' estensjoni ta' 6 xhur.